Raġel li tressaq il-qorti akkużat b'serq prova jinnegozja sentenza mal-qorti f'każ li ammetti l-akkużi kontra tiegħu. Xi ħaġa li xejn ma ħadet gost biha l-Maġistrat Miriam Heyman li wieġbet billi qaltlu jekk kienx qed jaħseb li mar jixtri l-pastizzi. Fid-dawl ta' dan ordnat li jkun irreġistrat li l-imputat wieġeb mhux ħati. Youssef Essesi minn San Ġiljan qed ikun akkużat li seraq flus u ġojellerija minn żewġ tidjar, seraq mobile u anke li fera raġel waqt ġlieda fil-Gżira. Akkużi oħra li qed jaffaċċja huma li kellu l-gass ta' dmuħ mingħajr permess tal-pulizija u li kiser kundizzjonijiet li l-qorti għamlitlu brabta ma' każ ieħor. Fil-bidu tas-seduta l-akkużat oġġezzjona għall preżenza tal-ġurnalisti u l-Maġistrat sostniet li każi bħal tiegħu ma jinstemgħux fil-magħluq. Essesi li fl-awla interrompa diversi drabi u għajjar lill-avukat tiegħu injorant inżamm arrestat. Raġel mill-Eritrea li bat messaġġ lir-raġel mill-Etjopja fejn fih għeddu li joqtlu u sfidah għal-ġlied biex imorru l-ħabs flimkien kien immultat 200 euro. Siem Isaias Araja li għandu 25 sena u jgħix l-imsida qal lill-qorti li xi teddida bħalma għamelu hija aċċettabbli f'pajjiżu u ma kienx jaf li hija illegali f'Malta. Il-Maġistrat Miriam Heyman sostniet li dikjarazzjoni bħal din hija inaċċettabbli f'demokrazija. Raġel li qala daqqiet ta' sikkina mingħand ir-raġel tal-maħbuba tiegħu inħarġitlu ordni ta' ħarsien fil-konfront tiegħu. L-istess tip ta' ordni ħarġet fil-konfront tal-mara li nqabdet mal-maħbub mir-raġel tagħha ftit tal-jimilu. Id-deċiżjoni tal-imħallef ingħatat wara appell tal-Avukat Ġenerali. Dan peress li nhar is-Sibt fil-Qorti tal-Maġistrati din it-talba kienet miċħuda. Id-difiża m'oġġezzjonax għal dan l-appell tal-Avukat Ġenerali. Il-qorti semmet li d-difiża targumenta kif il-maħbub attakka lir-raġel b'magg li sab viċin is-sodda u d-difiża qalet li kien wara li seħħ dan li r-raġel ġab is-sikkina mill-kċina. L-avukat difensur qal li r-raġel ammetta l-akkużi kontra tiegħu iżda dan huwa skużabbli bil-liġi. Il-każ se jinstema' daqs li kieku r-raġel wieġeb mhux ħati peress li jrid jipprova li kien ipprovokat.